Sużanna bajta kbira qalet, Alla ta' dejjem, int li tara kull ma hu moħbi, li tkun taf kull ħaġa qabel ma sseħħ. Inti taf li dawn tawxida falsa kontra tiegħi. Ara, issa semmut, u minn dak kollu li fil-ħażen tagħhom qalgħu fuqi jien m'għamilt xejn. U Alla semma t-talba tagħha. Huma sejrin biha l-mewt, Alla qajjem l-ispirtu qaddisa daqsxejn ta' żagħżugħ jismu Danjel. U dan qabad jgħajjat u jgħid, jien m'għandix ħtija tad-demm ta' din il-mara. In-nies kollha daru jħarsu lejh. Dan x'diskorsu tiegħek qalulu. U ħareġ f'nofshom u qal, Nies ta' Iżrael, daqshekk intom boloħ tikkundannaw waħda minn ulied Iżrael bla ma tqisu xejn u bla ma tfittxu li tarfu sewwa. Erġgħu lura fejn isir il-ħaq, għax dawn tawxida falsa kontrija. Minnu fih kulħadd reġa' lura, u l-anzjani qalu lil Danjel, Ejja oqgħod f'nofsna u għejdilna li għandek tgħid, la darba Alla tak il-ġieħ ta' anzjan. Danjel qalilhom, Ifirduhom u beduhom minn xulxin, ħalli narbilhom jien. U firduhom minn xulxin. Danjel sejjaħ wieħed minnhom u qallu, Int li xjaħt feħżunitek, sa fl-aħħar nubitek tal-imoddi laħquk. Dawk id-nubiet li għamilt meta kont taqta' sentenzi inġusti, meta kont tikkundanna nies bla ħtija u taħles lil ħatja, meta l-mulej qal, toqtolx lil minnu bla ħtija u l-bniedem sewwa. Issa jli ftit, jekk tassew rajta, siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien. U qallu taħt siġra tad-deru. Qallu Danjel, sewwa, din il-gidba tiegħek ġibt il-ħsara fuq rasek stess, għax l-anġlu talla diġà għandu l-ordni mingħand Alla biex jiġi jaqsmek minn nofsok. Imbagħad lil dan warbu u ordna li jġibulu lil ieħor. Qallu, jan nissel il-Kananin u mhux mill-Lut. Il-ġmiel għamik u l-passjoni ħassritlek qalbek. Hekk kontu ġġibu ruħkom mal-bniet ta' Iżrael, huma kienu jibżgħu minnkom u joqogħdu għalikom. Iżda waħda minnu li Ġuda ma qaditx ħżunitkom. Ejd li mela, siġra kienet dik li qbadthom flimkien taħta. U wieġeb taħt siġra tal-ballut. Qallu Danjel, sewwa, inti wkoll b'din il-gidba tiegħek ġibt il-ħsara fuq rasek stess. Hemm l-anġlu Alla diġà qiegħed jistenna bix-xabla f'idu biex iħanxrek minn nofsok, ħalli bekk jeqridkom it-tnejn. Imbagħad il-ġemma kollha għajtet bleħen wieħed u birku lil Alla li jsalva l-min jittama fih. U l-koll daru għaż-żewġ ixjugħ, għax bi kliemhom stess ikkundannaw lilhom infushom bix-xhieda falsa li taw. U għamlulhom bħalma huma bil-ħażen ta' moħħhom ridu jagħmlu lil ħadd ieħor, u hekk imxew fuq il-liġi ta' Mosè u qatluhom. Dakinhar demm l-innoċenti kien salvat. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lil Alla. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi flimkien, ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, f'merat kollha ħdura jqedni, ħdej l-ilma fejn istrieħ joħodni, hemm hu irejjaqni flimkien, ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġġ tiegħek huma jwensuni flimkien, ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Int ħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt idlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli flimkien, ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Miegħi iva jimxu t-tiba u l-ħnina li jimkollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Flimkien ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi.
id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja jkollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qabad ikellem il-Fariżeju jgħidilhom: jiena id-dawl tad-dinja. Min jiġi warajja ma jimxix fid-dlam, iżda jkollu id-dawl tal-ħajja. Qalulu l-Fariżej: qed tixed inta li kien nifsek mill-għaxxida tiegħek mhix minna. Weġibhom Ġesu: ukoll kieku kelli nixed jiena li għan nifsi, ix-xhieda tiegħi kienet tott, għax jiena naf minn fejn ġej u fejn sejjer, m'intom ma tafux minn fejn jien ġej jew fejn sejjer. Intom il-ħaq tagħkom tagħmluh ta' bnedmi li intom, jien ma nagħmel ħaq minn ħadd. Imma kieku kelli nagħmel ħaq jien, il-ħaq tiegħi kien ikun sewwa, għax jien m'iniex waħdi, imma miegħi għandi l-missier li bagħtni. Issa fil-liġi tagħkom hemm miktub li x-xhieda ta' tnejn tott. Hemm jien li qed nixed għalija nnifsi u hemm il-missier li bagħtni li wkoll qiegħed jixed għalija. Missierek fejn hu? Staqsewh. Weġibhom Ġesu: intom la lili ma tafu u lanqas il-missieri. Li kieku kontu tafu lili, kontu tunu tafu lill-missier ukoll. Dan kollu Ġesu qalu fit-teżor huwa u jgħallem fit-tempju. U ħadd minnhom ma qabdu għax is-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Min jiġi warajja ma jimxix fid-dlam, iżda jkollu d-dawl tal-ħajja. Dan hu l-kliem li smajna l-Ġesu jgħid illum lill-Fariżej fl-Evanġelju skont San Ġwan, u nistgħu nifhmu ħafna dan il-kliem fil-kuntest ta' kif qalu Ġesu. Dan qalu f'din is-silta li tiġi eżatt wara is-silta ta' Ġesu fit-tempju meta ħadulu lill-mara li nqabblet fl-adulterju, dawn il-Fariżej u l-orrif tal-liġi. U hemmhekk ħaduha qudiemu biex lilu iġibuh darhom għall-ħajt, jgħidulu din qabblet fl-adulterju x'għandna nagħmlu? Il-liġi tgħid li għandna nħaġġruha. U hemmhekk kif nafu Ġesu qalilhom min m'għandux drub jitfala hu l-ewwel ġebla. U dikinhar telqu, dak li kienu qed jakkużawha kollha telqu. Mbagħad Ġesu lilha qalilha: ħadd ma kkundannak anqas jien, ma nikkundannak mur u millum il-qoddim titnib xi żjed. Nifhmu dan il-kliem li għal Ġesu għalhekk. Min jiġi warajja ma jimxix fid-dlam, iżda jkollu d-dawl tal-ħajja meta niftakru propju f'din il-ġrajja. Illa li hemmhekk Ġesu huwa d-dawl tal-ħajja għal din il-mara. Hemmhekk Ġesu lilha ħelisa minn dawk li kienu qed jakkużawha u li riedu illi ħaġruha u għalhekk itemmu ħajjitha. Imma ħelisa wkoll mid-dnub tagħha. Ħelisa minn dak li kien jassara. Hemmhekk Ġesu għal din il-mara kien id-dawl. U Ġesu rrid ukoll li jkun id-dawl għall-Fariżej u l-orrif tal-liġi li kienu qed jakkużawha billi juri lil dawn illi huma m'għandhomx jikkundannaw din il-persuna qabel ma jaraw ukoll
il-ħajja tagħhom kif inhi. Rid ikun dawl Ġesu għal din il-mara u għal Fariżej ukoll. U dan huwa żgur messaġġ importanti għalina Ġesu irid ikun id-dawl għal ħajjitna biex aħna ma nimxux fid-dlam. Ħajkonna id-dawl tal-ħajja. U lilna wkoll Ġesu jgħinna bħal men il dik il-mara biex ninħelsu mid-dnub tagħna minn dak li jżommna fil-ħażen. U jgħinna wkoll bħalma rrid jgħin lil Fariżej biex aħna ma nħassux l-oħrajn il-persuni bajnejn ta' akkuża u ta' kundanna, ma narfu nagħmlu d-distinzjoni bejn dak li hu ħażin li rridu nibqgħu ngħidulu ħażin u l-persuna li għandna dejjem ngħinuha biex toħroġ mill-ħażen tagħha. Dal-kliem ma jimxix fid-dlam iżda jkollu d-dawl tal-ħajja min jiġi warajja jgħid Ġesu. Rajnieh propju anke f'din l-esperjenza sabiħa ta' żjara tal-Papa Franġisku fostna. Il għaliex il-preżenza tiegħu kollha mħabba u l-kelma tiegħu flimkien jagħtuna propju id-dawl biex aħna ma nimxux fid-dlam imma jkollna id-dawl tal-ħajja. U għalhekk Papa Franġisku ifisser ħafna għalina u s-suċċessur ta' Pietru li ġi fostna biex lilna jgħinna ħalli aħna nimxu fid-dawl, ma nimxux fid-dlam imma jkollna d-dawl tal-ħajja. Jekk naraw pereżempju il-kelma tiegħu tant importanti li huwa importanti aħna hekk għandna nagħmlu mhux biss ikonna memorji sbieħ ta' żjara tiegħu fostna li huma ħaġa sabiħa ħafna, imma li ma dan naqdu wkoll li niftħu widnejna u qalbna l-kelma tiegħu għal dak li qalilna li hu tant importanti għalina personali u għas-soċjetà Maltija wkoll. Jekk qalilna pereżempju fuq l-importanza ta' li aħna mmorru għall-essenzjal tal-fidi tagħna, l-akkoljenza tal-oħrajn, ir-rispett lejn il-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem l-ewwel mument tagħha sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha. L-importanza anke tal-valuri li jibnu s-soċjetà, tal-ġustizzja, tal-onestà, tas-sens tad-dover, tat-trasparenza. Ir-rispett lejn il-ħolqien, il-ħarsin tal-ħolqien ta' Alla. Li għana ħarsu lejn il-migranti mhux bħala virus ta' teddida tal-klim tiegħu, imma bħala persuni b'dinjità li għandhom stejjer dolorużi. Tant messaġġi li tagħna li huma importanti biex aħna ma nimxux fid-dlam imma jkollna id-dawl tal-ħajja. Ħatkun din it-talba li nagħmlulu llum il-mulej bi gratitudni anki lejn Papa Franġisku l-Vigarju tiegħu fostna, nitolbuh biex aħna narfu fil-ħajja tagħna nimxu warajh wara l-mulej kif ħeġġeġna ħafna Papa Franġisku ħalli aħna ma nimxux fid-dlam iżda jkollna d-dawl tal-ħajja. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Bi gratitudni mulej lejn Papa Franġisku żjara tiegħu fostna nitolbuk biex aħna niftħu widnejna u qalbna għall-kelma tiegħu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, speċjalment għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-marda tagħhom nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-anzjani, anke dawk li huma kbar ħafna fl-età, li għandhom bżonn bħalissa ħafna appoġġ u solidarjetà fil-mumenti diffiċli tal-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex inti tgħinna mulej ħalli aħna nkunu dejjem strumenti ta' mħabba, ta' paċi, ta' għaqda u ta' rikonċiljazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina nitolbuk mulej li aħna niċċelebraw il-misteri qaddisa tiegħek nofrulek bil-ferħ ir-ruħ tagħna imnatfa bit-takkis ta' ġisimna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jiqdew bil-ġitt li għaddi hekk li żied jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sjinata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana jinta salvatur ta' dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja
u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddu lek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futa li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatti lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrinna dobietna bħalma naffru minn ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna. Issa ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jasslim u laqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. ħaruf Talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi t-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek.
ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu is-sagramenti tiegħek mulej imlewna bil-barka u l-qawwa. Għamel bihom neħilsu dejjem mill-ġibliet ħżiena tagħna u nimxu wara Kristu biex nesqu lejk bil-ħeffa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rużarju b'ringrazzjament għaż-żjara tal-Papa Franġisku fostna u b'talba lil mulej biex aħna niftħu idnejna u qalbna għal dak li qalilna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu wissaw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġena l-erwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna, bħalma nafru l-minuħa għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenera rbeħ kollha u jini dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misseru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenera rbeħ kollha u jini dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misseru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa u mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern. U ġenera kolla u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib minn Pilatus għall-Kalvarju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Abżada kuljum għatina l-lum, għafrina d-nobitna, palma nafru l-minu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa nbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna, ħarisna minna tal-infern, u ġenera kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بل نغفر منه خاطئ علينا ولا تدخلنيش في التجريب استهلسنا من الدنيا آمين. Simmarik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkanti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Simmarik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkanti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Simmarik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkanti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Simmarik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkanti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Simmarik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkanti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Simmarik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkanti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Simmarik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkanti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Simmarik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkanti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Simmarik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkanti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Simmarik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkanti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو والسوداء يبقى دايم تدايم آمين. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnan tal-infern. U ġenera kolla u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim Malik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana Slim Malik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dak lajnin tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-truframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بل نغفر منه خاطئ علينا ولا تدخلنيش في التجريب استهلسنا من الدنيا آمين. Simmarik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkanti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو والسوداء يبقى دايم تدايم آمين. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem, الدو تدايم يدليلهم jistriħu ma fil-paċi. آمين. Mulej ħnina, مولاي هنينا Kristu ħnina, كريستو هنينا mulej ħnina, مولاي هنينا Kristu smana, كريستو اسمعنا Kristu l-qattalbtana, كريستو القتل بتاعنا Missier Eternalla, هنا لينا Iben Alla li fdejt id-dinja, هنا لينا Spirtu Qaddis Alla, هنا لينا Trinita Qaddisa Alla wieħed, هنا لينا Imqazza Marija, اطلب علينا Imqazza Omm Alla, اطلب علينا Imqazza xebba ta' xbejbiet, اطلب علينا Om ta' Kristu, اطلب علينا Om il-Knisja, اطلب علينا Om tal-ħnina, اطلب Om علينا tal-grazzja ta' Alla, اطلب علينا Om muxebba, اطلب Om علينا mittama, اطلب علينا Om liżjed safja, اطلب علينا Om liżjed nadifa, اطلب علينا Om bla teba, اطلب علينا Om li tistħuq l-imħabba, اطلب علينا Om tal-aġeb, اطلب Om علينا tal-parir it-tajjeb, اطلب علينا Om ta' min ħalaqna, اطلب علينا
Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba di marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-confessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddeja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlussin mid-dwejja ta' essa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa int laqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern li-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, Slimarik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lil-ibnu fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santo Rocco. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preca. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk inħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek kbirhom Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.